Waqt il-Kunsill Ġenerali tiegħu tal-aħħar jiem fejn fost oħrajn intqal il-Partit Laburista u orġja ta' patti sataniċi, il-Partit Nazzjonalista baqa' ma laħaq l-ebda patt fih danu biex almenu jaħtar persuna responsabbli fit-tieni l-ogħla kariga tiegħu dik ta' Segretarju Ġenerali. Fil-fatt f'dan il-Kunsill Ġenerali ma saret l-ebda elezzjoni interna biex jilħaq xi ħadd flok Michael Piccinino li ġie sfurzat jirreżenja aktar minn xarejlu minn dan l-irwol importanti. Anke jekk ġab l-iskuża li kien qed jagħmel dan biex ikun jista' jikkontesta l-elezzjoni ġenerali ta' madwar sentej u nofs oħra. Sorsi mid-Dar Ċentrali qalu lil One News kif ħadd ma jrid jidħol għat-tieni l-aktar kariga b'saħħitha fil-ġerarkija tal-partit frott it-taħwit kbir li kompla jiżdied taħt it-tmexxija ta' Bernard Grech. Dan mhux l-inqas minħabba il-finanza l-partit kif rifless fin-nuqqas ta' rapporti awditjati ippreżentati lill-Kummissjoni Elettorali minn kemm ilu l-inbidel il-kap fis-sena 2020 u l-Segretarju Ġenerali irid iwieġeb għalihom b'mod personali u għal ksur tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Minn barra hekk issa hu magħruf minn fond Bernard Grech innifsu li min jidħol għal dan l-irwol irid jara kif se jsolvi il-problema ta' 32 miljun euro dejn li baqa' ma tjiebx fl-aħħar snin minkejja il-beħ ta' diversi każini fl-istess perjodu.